Il-messaġġ tagħna llum huwa wieħed ċar u wafqu il-kuntratt illum. Iqfu u wafqu lil min qed jisraq il-Maltin u l-Awċin. Dikjarazzjoni ċara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kienet jindirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar l-isptarijiet tal-Maltin u l-Awċin lill-Gvern Laburista bih l-Vitals u Stewart Healthcare. Dwar dan id-dil li ħadu ħsieb Joseph Muscat, Konrad Mizzi u Edward Cicluna, il-Prim Ministru Robert Abela qal biss li jrid jinvestigah u mhux ireġġa' lura dak li hu tal-poplu Malti. F'dak l-isptar, il-Gvern qed jgħidilna illi ntefqu il-miljuni, illi ntefqu parti minn 178 miljun fl-aħħar snin f'dak l-isptar li qed taraw. Issa jgħidu li intom x'kuntratti tridu taraw, x'investigazzjoni trid issir biex tintebaħ illi f'dak l-isptar ma sar assolutament xejn. Fl-aħħar jiem kien żvelat l-istat ikraħ li nsab fih l-isptar San Luqa dan fil-waqt li fl-isptar Kering Grek u l-isptar Tawdex baqa' ma sar l-ebda investiment. Il-poplu sa issa ħallas iktar minn 200 miljun f'6 snin. Mhux ħallasna 200 miljun għal dawn it-tliet sptarijiet. Ħallasna iktar minn 200 miljun iktar minn dak illi konna ħallsu s-soltu. L-infermiera, it-tobba u dawk kollha li raw bajnejhom dak li għaddej saħħu li għal dawn il-miljuni kollha li ntefqu ma sar xejn u l-proġett tal-Gvern falla. Kieku naqbdu biss dan l-ammont ta' flus, mhux 15,000 euro kien itina il-Gvern lil kull familja minn daw il-100,000 fuqhom, imma 2,400 fuq 6 snin u ċo 400 euro fis-sena. Mela l-Gvern qed joħodlok mill-but 400 fis-sena u jtik lura 15,000 euro. Adrian Delija qal li dawn il-flus setgħu marru għas-saħħa mentali għal pazjenti li jbatu mid-diabete, il-morda bil-kanċer, il-qasam soċjali, il-ġlida kontra l-faqar, għal komunità LGBTIQ fil-korp tal-pulizija, għan negozji u bekk kienu jkunu flus li jibqgħu għand il-poplu Malti. Għal kull ġurnata li tgħaddi, il-flus għadna qed noħorġuhom. Għal kull ġurnata li qed tgħaddi issa ħareġ biżżejjed biex inkunu nafu illi m'hemmx iktar ħin x'nitilfu. M'hemmx iktar x'għandna bżonn inkunu nafu għax għandna ċertezza illi qed ninsterqu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista temm jgħid li lest jaħdem mal-Gvern biex iġib lura dak li hu tal-Maltin u l-Awċin. Il-Gvern għandu kollox qudiemu, m'għandux għalfejn jistenna investigazzjoni jew deċiżjoni mill-qorti, iżda jista' jieħu deċiżjoni issa, sostna Adrian Delija.